L-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-bini ta' kumpless sportiv ġdid fil-kampus tal-Università ta' Malta. Dan il-kumpless li jieħu post l-Istitut tal-Edukazzjoni Fiżika u l-Isport. Dan se jkun qed jinkorpora fih 6 courts tal-squash, showers, swali tat-tagħlim, laboratorji għar-riċerka u uffiċini. Se tkun qed tinbena wkoll faċilità l-ispettaturi ħdejn il-ground tal-futbol u trakka tal-atletika li fiha se jkunu jistgħu joqogħdu mal-1000 spettatur fuq żewġ livelli differenti. Wara insistenza mill-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar taħdan kollu se jkun qed jinbena parkeġġ ta' madwar 1020 karozza li se jkun qed itaffi mhux ftit il-problema ta' parkeġġ fl-inħawi u fil-kampus tal-Università. Qed jiġi rrappurtat li dan il-parkeġġ li jiswa madwar 10 miljun euro se jkollu 70% minnu ffinanzjat mill-Fond Urban għall-Iżvilupp. Il-flus f'dan il-fond jiġu minn applikazzjonijiet ta' proġetti ta' bini li kawża tagħhom ikunu qed jonqsu l-ispazji disponibbli ta' parkeġġ. Fl-2006 Gvern Nazzjonalista kien biddel il-pjan lokali tal-iżvilupp u projbixxa l-ħolqien ta' aktar parkeġġi biswit l-Università. Madankollu f'April li għadda l-Bord tal-Awtorità ħass li din id-deċiżjoni waslet għal pressjoni akbar fuq il-lokalitajiet madwar l-Università u għalhekk issuġġeriet lill-applikanti sabiex jinkludu parkeġġ imdaqqas taħt il-kumpless li ġie approvat sabiex jinbena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.